Malta ta' eżempju, mhux biss għal pajjiżi tal-Eurogroup iżda wkoll għall-Bqija tal-Ewropa. Kliem il-Ministru għall-Finanzi Olandiż u President tal-Eurogroup Joreon Dijsselbloem illi żar pajjiżna lejliet li għajnejn l-Ewropa jkunu fuq gżirietna tul il-Presidenza Maltija. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li jinsab kuntent li żewġ stati lessi jkollaboraw ferm iktar mill-qrib iżda hemm bżonn ta' iktar għarfien dwar ir-realtà tal-pajjiżi Ewropej iż-żgħar. Madankollu fakkar li qed jitkellem f'isem pajjiż li dan l-aħħar esperjenza tkabbir ekonomiku bla preċedent u jinsab ottimist. Il-Ministru Edward Scicluna qal li Malta u l-Olanda għandhom ħafna impenji flimkien li għandhom bżonn ferm iżjed progress. Spjega kif fid-dawl tal-Presidenza tajjeb li pajjiżna jara fil-pożizzjoni ta' kull pajjiż u jikkopera magħhom. Intant Dijsselbloem reġa' faħħar lil pajjiżna għas-suċċess ekonomiku li għandna. Fakkar kif pajjiżi fil-Eurogroup qed jaraw titjib kull sena minkejja l-isfidi internazzjonali li affaċċjaw. Qal ukoll li l-Olanda u Malta ħadmu tajjeb flimkien għal dawn l-aħħar 4 snin u m'hemmx sinjali li din ir-relazzjoni tant tajba tista' tinbidel.